Min jgħid li l-istituzzjonijiet mhumiex jaħdmu taħt il-Prim Ministru Robert Abela ikun qed idaħħaq in-nisbieħ. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-opinjonista u l-ħassieb soċjali Desmond Zammit Marmara f'artiklu li kiteb fuq is-sit tal-midja tal-Knisja Newsbook. Zammit Marmara sostna li taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela sar progress kbir fil-ġlieda kontra l-korruzzjoni. Huwa rrimarka wkoll il-passi kbar li ttieħdu biex issir ġustizzja fil-każ tal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Dan hekk kif dan l-aħħar bil-ħidma tal-istituzzjonijiet fosthom tal-Pulizija, il-Qrati u l-Avukat Ġenerali komplew jitresqu aktar persuni biex jaffaċċjaw il-ġustizzja. Kien hawnhekk li Zammit Marmara kritika bl-aħrax lil Partit Nazzjonalista għal kif qed juża din il-materja għal skop politiku. Sostna fil-fatt li bl-aġir tiegħu il-Partit Nazzjonalista qed ikompli jikkonferma kemm dak li jrid hija l-vendetta u mhux il-ġustizzja. Fl-artiklu tiegħu Zammit Marmara kompla jtenni li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel dan sabiex jivvendika ruħu tal-li ġie umiljat b'telfiet kbar fl-aħħar żewġ elezzjonijiet ġenerali. Dan fil-waqt li qed jagħmel dan għaliex ukoll għadu qed jara lil Partit Laburista b'saħħtu minkejja li issa ilu 8 snin fil-gvern. Desmond Zammit Marmara temm l-artiklu tiegħu billi sostna li l-poplu mhux iblaħ u jaf kif jarbel il-fatti mill-gideb sfaċċat.